Zaħwa Maltin u għawċin madwar pajizna Malta u forsi għal dawk ukoll il-Maltin li jsegwuna minn pajjiżi oħra. Lejla, I want to wish a quick happy new year to all of those who are watching us from different nations. Watch us tomorrow morning for our English message here around 11 o'clock in the morning, Maltese time. But we hope that we'll see you here among us. Nispera narawkom Mana eżiz aħwal daw kolla li jintom bet tissegwu minn Malta. U għawdex, u nawgurawkom sena oħra ġdida mimlija saħħa ena barkit u imħabba ta' Kristu ħalleluja din is-sena kollha. Ejja nitolbu flimkien u nippreparaw nuħra biex nirċievu mill-mulej. Il-mulej llum irid ifejjaq. Tgħid li l-biraħ ma rridx ifejjaq. Illum naf li żgur irid ifejjaq għax porġili fl-ispirtu tiegħi. Ovvjament jiena nemmen li dejjem Alla jrid ifejjaq, imma fl-ispirtu tiegħi ħassejta ċara li l-mulej jrid ifejjaq. Number one, jrid ifejjaq għax Alla jfejjaq. In-natura tiegħu hija fejqa. U apparti minn hekk iridek li inti tibda sena ġdida mingħajr mart, mingħajr oppressjoni, mingħajr xejn xkil tal-għadu. Amen. Alla ma jħux pjaċir ta' jarak marida. Ma jifraħx, għax Alla ma jifraħx fil-deni. Amen. Hallelujah. Praise God. Ejja nitolbu issa saħħa. Issa qagħdis ingrazzjawk il-lejla tal-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, glorifika l-isem qaddis tiegħek il-lejla. Glorifika ismek Ġesu. Nroxxi id-dem ta' Kristu fuq dan il-messaġġ. Mulej biex dak kollha li jisimgħuh mulej qaddis imissilhom qalbhom u jitbirku, ifiqu u jduqu u jaraw kemm inti tajjeb int mulej. Qalbna miftuħa, moħħna huwa alert biex nirċievu l-kelma qaddisa tiegħek u għadtu għad iktar ma nerġgħu nkunu l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Mark 8. Mark 8. Nixtieq ngħidilkom għal dawk li forsi ma smajtux il-messaġġ tiegħi l-bieraħ. Ħanidilkom ftit punti peress li aħna bdejna sena ġdida. Dawn huma xi messaġġi li qed il-bieraħ imma ħanirrepetihom għal dawk li ma smajtuhomx. Number one, eżis aħwa, Alla jtina opportunità biex nibdew sena ġdida għax Alla walla tal-istaġuni. Bibja tgħidilna li l-istaġuni u l-żminijiet huma fidejh. These are some words to encourage you. Dawn ma xi kliem biex inkoraġġukom. Għejx għallum. Itgħallem mill-bieraħ u oħlom għal għada. Il-bieraħ huwa l-għalliem tiegħek, illum huwa l-preżent tiegħek u għada hija l-opportunità tiegħek. Għalqu l-bibien illum, għal dawk li ma miltux il-bieraħ, għalaq il-bibien illum. Għal dak li Alla għallek li miet, għalaq. It's over. It's done. U għadda. Tibqax tħares lejn il-passat. Jekk ma trix titfixkel fil-futur. Ma tistax tibqa' tħares lejn il-passat u inti tgawdi il-futur tiegħek. Kelma ta' kuraġġ għal xi wħud minnkom. Il-futur li Alla għandu għalik ma jinsabx fil-passat tiegħek. Għax Alla qed jagħmel xi ħaġa ġdida fil-ħajja tiegħek. Amen. Alla ma jiddeskrivikx permezz tal-passat tiegħek. Amen. Il-mulej kuljum jagħtik opportunità u llum f'din is-sena ġdida jagħtik opportunità biex tibda futur ġdid. Let go of your past. Erħilu l-passat, ħallih warajk, għalhekk huwa passat. U wilqa bidejk miftuħa u b'qalbek miftuħa l-futur u l-ġejjin li Alla għandu għalik. Alla mhuwiex fil-passat tiegħek, imma Alla fil-futur tiegħek. Amen.
xi ħaġa li darba l-mulej poġġi li f'qalbi u ħanajdilkom hija li għalli jekk inti tibqa' tħares il-passat, il-futur tiegħek isir il-passat tiegħek. Iqaf. Dak huma kliem għal xi wħud minnkom li għandkom bżonn tisimgħuhom. Morru Mark kapitlu 8. Alleluja. Għal dawk kollha li intom qed issegwu dan il-messaġġ illejla fuq YouTube, Facebook. Bosta minnkom li intom parti minn dil-familja ta' River of Love. Għandkom sena ġdida qudiemkom. Għandkom opportunità biex dak kollu li tliftu tifduh u taqbduh issa. It's not too late to fulfill the plan of God for your life. Mhuwiex tard. Mhux tard biex inti twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek. U nixtieq ngħid dil-ġimgħa intqajt ma' xi aħwa Kristjani deħlin ġa ristoranti jieħdu kafè u sewwa għandek tagħmel, tajjeb, good. Imma kif rawni drittaw daqsxejn għax mal-ewwel ovvjament kienu jafu x'ħan nitkellmu. Dak li Kristjani dejjem jitkellmu fuqu. Ġesu u l-Knisja. U dan restorant kien mimli nies. Għal ċertu Kristjani biex intom tagħmlu dak li l-mulej jridkom tagħmlu li ġifieri tiġu fix-xirka u tiġu l-Knisja, ibdew waħsbu bħala Knisja hija r-restorant. Peress li ħafna Kristjani m'għandhomx problema li f'dan iż-żmien xorta jmorru r-restorant u jmorru jieħdu kafè, ibdew waħsbu bħala River of Love bħala ir-restorant. Amen. Hawnhekk ovvjament mhux ħobs biss ħantukom hawnhekk ħantukom buffet. Imma f'din is-sena nixtieq bimħabba niġbed naqra widnej ta' xi Kristjani li jridu l-barka tal-mulej, jridu l-wedit Alla jseħħ f'ħajjithom u bħalma darba qalet Joyce Myers. Many Christians want full-time blessings but living a part-time Christian. Ma tistax tgħix, ma tistax tippretendi jkollok ħajtek mimlija barkit, imma mbagħad tgħix part-time bħala Kristjan. U għalhekk inħeġġeġ lilkom aħwa Maltin u Għawċin, dawk li intom speċjalment parti minn il-familja u minn din ix-xirka, u anke m'intix parti minn din ix-xirka. Ix-xierek! Tiġix tgħidli għax hawn il-pandemija da. Ismawni. Number one, dak li inti tiffoka fuq, dak jiżviluppa f'ħajtek. I can close the book right now and I go and tell you, go and meditate upon that. I've said enough already. Dak li inti foka fuqu bħal kamera. Dak jiżviluppa f'ħajtek. What you see is what you will be. Jekk inti kontinwament qed tiffidja lilek nifsek biża, minix ħan iċċassa li inti mwerwer? U kull vaċċin u kull booster u extra booster jaħroġ ħadd mort jieħdu? Mhix ħan iċċassa? Għudam ta' ara ma tmux tisfidda timmissa xi wieħed. Kollha għudam. Ħabiex rasek. U jekk jogħġbok, jekk temmen fil-vaċċin u l-booster, mela għejx liberu, mhux għejx imsewwa xorta waħda terrorizzat. Mela terrorizzat minn il-booster, u terrorizzat bil-booster, aħjar mela terrorizzat minn il-booster. Għaxina ben nara assolutament l-ebda differenza minn nies li qed jieħdu l-vaċċin u mill-boosters. Xejn, zero. Anzi, ma rridx naqbad fuq għatax mhux dan il-messaġġ propju. Ektar, ekku. Imma jiena mhux qed ngħidlek li nifraħ, ma dik hija l-fatt.
U qed ngħid dal-kliem ta' għaliex għax ċertu Kristjani li ma nafx fejn huwa l-Kristjaniżmu tagħhom jindew bil-pandemija għaliex ma niġi l-Knisja għax hemm in-nies. Skużi ta' ix-xogħol tmur, hemm nies hemm hu. U jekk inti tiġi biex timrad bil-COVID, kemm il-wieħed jkunu morda biex timrad hemm? Mhux wieħed biżejjed. Mela m'hemm bżonn tkun ġo massa. Tista' tkun ħdej wieħed li għandu jballaħ ħielek. Avolja. Imma in-nies Alla huwa dnub li jgħixu fil-biża'. Taf li huwa dnub? Mhux ħażin ta' dnub. Mhux taf xejn Alla jgħid 365 darba tibżax. Do not fear not. Don't be afraid. Għandek waħda għal kull jum, don't fear. $365 times a day, in a whole year. Don't fear. Il-problema li għaw fid-dinja bħalissa miex la l-Omikron, la d-Delta, la il-Flora, jew xejdu la dili. Florona, I love that. Dixi fjura. Il-problema li ħajġib pajjiż fuq irkubtejh, u hemm bżonn tal-liġi fuq irkubtejh. Mhijiex il-vaċċin u mhijiex il-virus hija l-biża'. Biża'. That's it. Immanipula u kontrolla ma' s-sanatens ma' nies u jagħmlu li jridu u tagħmel li trid bihom. Beżżaħħom u għamel li trid bihom. That's it. Sfortuna li huma ħafna minnhom huma Kristjani, suppost. Il-Kristjani tal-Knisja nsara. Anzi xgħud minnhom ukoll mexxejja reliġjużi. Ma digerħila għax il-mexxejja reliġjużi salbu lil sidna. Ġifieri billi jsalbu ħsallum għadhom qed jagħmlu eżattament bħal antenati tagħhom. Ma dawk li jafu l-Kristu semaw il-kelma u daqgħu mill-qawwa tal-Ispirtu Santu u tgħix terrorizzat. Jiena u int m'għandix l-istess mistier qalbi tiegħi. U m'għandniex l-istess spiritu. Aħna għandna l-Ispirtu Alla ta' u l-Ispirtu Alla huwa spiritu ta' fidi, ta' kuraġġ, ta' qawwa, mhux spiritu ta' biża' u ta' terror u ta' intimidazzjoni. Għax Alla ma tagħniex spiritu ta' biża'. Kulħadd jgħid, Alla ma tagħniex spiritu ta' biża', Alla ma tagħniex spiritu ta' biża', imma tagħni spiritu ta' qawwa, ta' maħabba u ta' disċiplina. Amen. Ma wara kollox il-maġġoranza, mhux il-maġġoranza, maġġoranza assoluta. In-nies li qabdithom il-COVID fihom. Skont ħafna tobba taf x'qed jgħidu fuq il-COVID? Li kull ma hija di influenza oħra. Intom jekk intom ma kontux tafu li mhux ħajdulkom fuq stazzjonijiet li ħin kollu għandhom propaganda tad-demonju. F'Malta u tiġettilkom id-darba l-oħra, f'Malta jmutu fix-xahar bil-influenza normali ma' 4 min-nies fix-xahar. Ftit ġimgħat ilu, taf kemm qed imutu n-nies f'Malta? Mhux bil-influenza da, bis-suwiċidju. Ħafna iktar minn hekk fix-xahar. Tafu kemm iżdiedet ir-rata ta' suwiċidju f'Malta? Taf għaliex? Biża'. Komplu ibża'. Min jibża', enjoy yourself. Ħajlkom frażi li l-lumet fuq il-Facebook. Amen. Eddin il-kelma. Bil-Ingliż issa ngħidilkom bil-Malti. Stop trying to make certain people understand you who has already made up their mind to misunderstand you. Iqaf ipprova fihem in-nies biex jifmuk l-istess nies li diġà għamlu f'moħħhom u determinati li diġà ridu ma jifmukx.
Taf xini, fejna fil-Bibja di? Min għandu widnieħ ħajisma. Dik qiegħda fil-Bibja. Jiġifieri jekk inti tisma' jrid ikollok widna apposta x'tixtieq tisma'. Amen? Għalhekk jiena ma nippratikax għal kulħadd. Nippratika l min irid jisma'. Amen. Mela, dak kien l-introduction. Halleluja, mela. Morru fi ktib ta' Mark kapitlu 8, vers 22. Waslu Betsajda u ħadulu quddiemu raġel għama u talbuh imissu. Qabad l-lama, nisimgħu di, ħanaqralkom l-istorja l-ewwel. Qabad il-lama minn idu u ħadu barra mir-raħal. Beżaqlu f'għajnejh, il-lejla ħanibs ilkom f'għajnikom. Mux fil-Bibja qiegħda? Mux veru, tamad, mux temnuni. Il-ostra, men. Għan immaġinani naqa kieku. Be healed in Jesus' name. Dak xjaħbad hemm, dak il-pastor hemm. Mart il-fellowship beżaqli. Lalli balla. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Meta taqra l-Bibja bda maġġa lejlek innifsek fis-sitwazzjoni, da. Immaġinaw, mux immaġinaw, għeddim miktuba, nemżon t-immaġinaw. Insomma, qabad il-lama minn idu, imma naħseb għalek bażaqlu, għax ma kienx l-lama mux jedi għara ġennu xej. Ma jistax. Tifem għax. Wara realizza xamillu Ġesus għu. Namsam, anyway. Hallelujah. Qabad lama minn idu u ħadu barra mir-raħal, beżaqlu f'għajnejh, qiegħed idejh fuqu u staqsih. Immaġina l-best għaniżlek. Inta tara xi ħaġa. It's in the Bible. Illa strina, man. I like your sense of humor, Jesus. I love it. Hallelujah. Nistana mela di mulej. Għaw erba'om, jan ixtiq niftħulom għajnejom. U Ġesu għallu, inta tara xi ħaġa. Dak ħares il-fuq għal, qiegħed nara nies, imma qiegħed narhom donhom siġar mexjin. Inti ġieli rajtu siġar mexjin? Ġieli rajtu xi siġar jimxu? Siġar rajt, imma qatt ma rajt siġar mexjini. Mbagħad raġa' edlu jdejh fuq għajnejh u beda jara ċar. U kien mfejjaq. Hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod ukoll. Din hija llum tajjeb li nitqu. U l-mulej ridna nitqu. U ridna neħdu. Rida nkunu kontenti u happy. Imma di fija ħafna lezzjonijiet aħwadana. Fija ħafna lezzjonijiet profetiċi, simboliċi, u hija l-kelma qaddixa tal-mulej. Jekk timta' minn vers 22, iridkom tinnotaw xi ħaġa. Waslu Betsajda
U ħadulu qudiem raġel u għama u talbuh imissu. Qabat lill-għama min idu, ismawni. Brother, ħana bada xaħat minnkom. Ejla, brother Jaden. U le, mux Jaden, xaħdu zaħi. Inti, brother Semi, ejla. Ejla. Għax din fija talima ħafna. Fija talima kbira. Ota, brother. Issajna ħana bżoqlok fajnejk. Għax irrit namel eżattament, ovvjament, kif titħed il-Bibja. Min tala għajnek, daqsiku jisek maħtara ġej. Le, u mux vera t-ċajta. Ismawni, isma. Mela. Għala għajnek. Għamela fuq għajnek dik, majt iżwil. Għamela. Ħallitejnek ma tarax. Tajjeb, ejja. Isma, wara kollox jittobba jidu l il-virus jista' jidħol minn għajnek, ma labdu għamlu għaf għajnekom ukoll. Alleluja, anyway. Insomma, anyway. Imma da bħalissa qed jagħmilha tal-għami, alright? Issa s-sena ftit. Irridkom tidħlu fl-istampa. Għax di fiha ħafna talima, ħafna iktar mill-laħsbu. Semi li bħalissa huwa jirrappreżenta r-raġel għama, qiegħed irridek vera ma tarax, brother. Qiegħed vera ma tarax? Mela issa jkollok taf dalili, alright? Ejla, brother. Dur waħda. Issa, irridek taf dani daqskemm taf dal-Ġesu. Titċaqlax. Semi, ejja lejja. Sadan għandu ħiel il-palk kif jider. Basa naftin. Bnida mama, għatmara l-park, għatmara l-belt, għatmara l-toroq. Il-Bibja tgħidlek il-bnida mamla, l-għama jitfixkel f'kull ma hemm qudiemu. Mela number 1, il-għama, id-dinja tiegħu vera hija dlam biss. L-għama, il-bnida mami, ir-realtà ta' ħajtu hija dlam biss. Il-bnida mama li speċjalment qatt mara wkoll huwa f'ċirkostanzi huwa mdawwar minn affarijiet li ma jafx li huma kontinwament periklu għalih. Ma jafx fiex huwa biex huwa ċirkondat. Il-Bibja Ġesu tgħid, il-Bibja tgħidlek. Ġesu qabdu. U ħarġu miċ-ċirkostanzi ta' ħajtu l-ewwel. ħarġu minn dak li kien familjari għalih l-ewwel. ħarġu minn hemm. ħarġu. Da xorta tjara ġawa, ġedda żgur. Issa f'dani biss. Kellu joħorġu minn dak kollu li huwa familjari, imdorri fih. Il-mulej jisimawni.
Tista' timxi issa, nista' nneħħiha, brother. Thank you, toħċab ċipa. Il-mulejka li joħorġu minn dak kollu li kien imdawwar bih u ma il-lama ma setax joħroġ minnu u però xi ħaġa oħra wkoll li tinnota hija li Ġesu ma fejqux fejn kien u. Semmi int kontaw wara dal-istrumenti. Dawwartek ħadtek hawnhekk fir-rokna. U kont l-ewwel qed tiffaċċja l-ħajt, mbagħad kont qed tiffaċċja id-drum set, mbagħad poġġejlek il-mikrofon quddiem imnieħrek. Imma meta tkun għami, ma tafx int fiex tinsab. Ħafna minna u ħafna min-nies li qed ifittxu miraklu minn Alla qed jibatilhom nies, jibatilhom messaġġi, jibatilhom opportunitajiet. U lil Alla qed jgħidulu. Irid fejjaqni hawn. U Alla qed jgħidlek ħanibatlek xi ħadd biex noħorġok minn dik is-sitwazzjoni. Ħalli jien inkun nista' nopera f'ħajtek. Għalhekk ħafna nies jinħelsu meta jibdew ifittxu lil mulej mhux qabel. Ħafna min nies jinħelsu u jfiqu meta Alla jinqedab għaddej minn tagħhom. Ħafna minnkom intom stess. U Alla jinqedab għaddej mara raġel, girlfriend, boyfriend, messaġġ fuq YouTube. U Alla jgħidlek oħroġ mis-sitwazzjoni tiegħek. Għax jien irid nagħmel miraklu f'ħajtek. Imma ħafna ma jarawx il-miraklu li Alla għandu għalihom għax iridu jibqgħu hemm. Iridu jibqgħu fejn hu familjari. U Alla jgħidlek jiena m'iniex ħanagħmlu l-miraklu tiegħek hemm. Jiena iridek tfejja, iridek tfiq, iridek tara, iridek tesperjenza l-miraklu li għandi għalik. Imma jien irid l-ewwel noħorġok minn hemm. Tgħidli mhux fair, murejt l-Iżrael hekk. Kienu l-Eġittu. X'biddel Alla mill-Eġittu? Xejn. L-ewwel għalilhom irridkom toħorġu mill-Eġittu. U meta toħorġu mill-Eġittu, tibdew tiraw il-tromba tariħ u tibdew taraw il-pilastru tan-nar. Tibdew taraw il-providenza sopranaturali. Tibdew taraw il-protezzjoni minn kull mart. Meta intom tħalluni noħroġkom mis-sitwazzjoni tiegħek. Imma x'jien hekk imdorri u Alla jgħidlek għala biex imdorri int. Għax jien hekk drajt, għax jien hekk magħmul, imma rrid infiq. U ħafna jwaħlu f'Alla li ma fejqhomx, imma Alla jridek tfiq, imma wis probabbli għallek biex toħroġ minn xi ħaġa, ħalli vera tfiq. Forsi dik ix-xi ħaġa hija droga. Dik ix-xi ħaġa jista' jkun seħħer, witchcraft, magħmul. Jew tmur għand tax-xorti li ma jġibulek l-ebda xorti. Jew dik ix-xi ħaġa hija minn ħajja ta' poġġut. Jew minn ħajja ta' sesswalità perverża. Jew minn ħajja tisraq, tikdeb, tqasqas fuq in-nies. Għalhekk il-mulej jgħidlek ejja għandi. Kemm darba smajni għal iskuża falsa, banali u stupida u ignoranta. Jekk inti temmen li Alla jfejjaq,
Mela mur l-isptar u fejjaqhom kollha. Ma nistax nagħmel hekk. Għax dawk marru eżattament x'fittxu. Dawk marru hemm, issa jiena m'iniex kontra l-isptar toħdunix ħażin u laqas jiena kontra l-mediċina li hija approvata mix-xjenza mhux mill-fantaxjenza. Sewwa? Imma in-nies li marru l-isptar diffiċli biex tfejjoqhom ħanejlkom aħwa. Għax in-nies li marru l-isptar poġġew il-fiduċja tagħhom fix-xjenza fil-mediċina mhux fil-Kristu. In-nies li ġew River of Love qalu, Mulej, għandi bżonn miraklu! U ħaniġi River of Love! Għax naf li hemm Ġesu ħajem! U għalhekk hawn jisiru l-mirakli u Mater Dei ma jsirux. U St. Luke's ma jsirux, jalla jsiru ta'. Imma tinsix il-bniedem skont ma jfittex isib. Allura, per eżempju ċertu nies, għax imdorrim ċertu reliġjon. Allura aħna wkoll ta' nitolbu jiena nemmen fil-bambin. Fejn temmen int tara nies ifiqu. Tara nies inħelsu. Tara nies ħajthom jagħtuhom il-Ġesu Kristu. Le, mela tidnejlek, Ġesu ma jiġix fejn tmur int. Imma jsemmuh il-Ġesu. Għaw ħafna tipi ta' Ġesu. Hekk jgħid Pawlu. L-ewwel fit-tieni Korintin, kapitlu 11 sa kapitlu 13, Pawlu jitkellem fuq nies li jiġu jippritkaw Ġesujiet differenti. U Pawlu ta' Galatini wissi fuq dawk li jippritkaw Vanġelu differenti. U jgħid tkun taf x'tip ta' Vanġelu huwa sewwa mur arbel x'inhu l-Vanġelu ta' Pawlu. Għax Pawlu qal min jippritka Vanġelu differenti minn dak li aħna nippritkaw ikum misħud. Mhux differenti mill-Vanġelu tal-Papa, tal-Isqof, tal-Patrietu, tas-Soritu, tal-Pasters u tal-Evanġelisti. Le, qed nagħmilhom kollha fl-istess kafa. Fuq il-Vanġelu tas-Saltna. U fejn il-Vanġelu tas-Saltna jiġi Ġesu jsaltan u kull saltna oħra jkollha tmil quddiem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. U l-mulej din hija kelma għalikom. Din hija kelma lija. Jekk jiena rrid nara l-miraklu li Alla tantu stess jagħtini, Alla jgħidlek ma noħroġ minn fejn tgħix. Ma tistax tibqa' ħajja poġġuta u poġġut u titara l-miraklu. Ma tistax tkompli tisraq il-vat u t-taxxa u tara l-marka finanzjarja. Ma tistax kompli tixraq id-deċma u l-offerti lil-mulej u inti tridni li nambirkek bil-kotra finanzjarment. Mela hemm affarijiet li inti titbiddel biex tara d-differenza. Kulħadd jgħidha hemm affarijiet li rid inbiddel biex jiena nara d-differenza. Amen. Id-definition ta' stupidaġni taf x'inhi? Li inti tagħmel dejjem l-istess ħaġa u fl-istess ħin tippretendi li xi ħaġa differenti seħħ. Dejjem tagħdi l-istess rutina, imma b'xi mod waqt li inti dak il-hamster ħin kollu dur fuq dik ir-rota. Meta ħajnbidlu l-affarijiet? Meta ħadd titlaq din il-COVID? Yes, right. Issa għamel inti di. Ħafna nies laqqas jafu li diġà ma programmati, għax għandhom bżonn ċippa. Għax diġà ma programmati. Taf li meta Kristu jiġi f'ħajtek iġebdek u jistreċjak. Darba qal il-mulej kelma ċara. Għalli son I stretch you so I can fit in you. Jien nistreċjak biex jiena nkun nista' niffitja fik. Halleluja. Għal dawk kollha taraw YouTube, Facebook, televiżjoni, jekk inti tit il-miraklu li Alla għandu għalik u jixtieqek tara, jekk hux fejqan, jekk hux ħelsien, jekk hux inti intelab l-Ispiritu Santu,
Jekk żwieġ tiegħek irranġa, jekk inti tibda titbirak fuq il-ħajja tiegħek tara l-barkit tala f'ħajtek, mela oħroġ mis-sitwazzjoni li dħalt fiha tar-rutina tal-hamster wheel. U ibdejx differenti. Ibdejx ħuġġiġa nara l-Kristu. Ibda qra l-kelma. Illum huwa l-ewwel tas-sena tal-2022. Nemmen li għal min għandu l-Alla u għal min id-determina qalbu li jimxi mal-mulej affarijiet tajbin u glorjużi ġejn din is-sena. Ma jfissirx mhux ġejn l-isfidi. Amen. Halleluja. Mela wan, xemm Alla tgħidlek, biddel ir-rutina. Intom li intom Kristjani, ħanejdilkom qudiem il-mulej u f'isem Kristu Ġesu, ibda qra l-Bibja kuljum. Itlob kuljum. Unfaħħar il-mulej kuljum. Sena ġdida, tibqax inwaħħal mal-passata x'għamlet li dik u x'għamilni dak. Għadda! Għala il-bib! ħatibqa' vittma ta' ċirkostanzi jew ħatitgħallem issir vittorjuż u rebbieħ fuq iċ-ċirkostanzi. Amen. Halleluja. Il-mulej il-dar-raġel ħadu l-bot minn fejn kien. Ħadu l-bot minn raħal. Number 2. Il-mulej għamel xi ħaġa li dar-raġel ma kienx qed istenna. Ara jiena niġi passer il-fellowship, imma inti tatlob għalija. Ara passer jiena niġi il-fellowship, imma sejjaħlix barra. Ara passer jiena niġi il-fellowship ta' imma jekk jogħġbok itlob għalija fl-uffiċċju. Tgħidlix noħroġ quddiem in-nies. Jekk inti ħad tagħmel kondizzjoni, tell your miracle. Bye bye. Għax Alla les li għamel xi ħaġa f'ħajtek li inti mhux qed tistennija. Tipprovax tibqax tikkondizzjoni lil Alla kif irid jagħmel miraklu. Inti tridu l-miraklu jew le? Mela mulej jagħmel dak li trid int. Kif trid int? Trid naqbes noqgħod noqmos maħna. Trid noħroġ barra? Tajjeb. Trid noqgħod fis-siġu tajjeb. Trid noqgħod bil-wifqa tajjeb. Trid noqgħod bil-għada tajjeb. Għamel minni dak li trid int. Il-Maltin li tant jiftaħru li jħobbu l-Madonna. Jalla jsegwu l-Madonna fl-eżempju tagħha. Meta Marija qalet lill-anġlu, ħajsir minni skont kelmtek. Kif ħajkolli tifel? L-Ispiritu Santu ħajjiġi u jtaqlek. Di qatt ma saret qabel. Ma jimpurtax. Ħajsir minni skont kelmtek. Mhux hekk qal? Mela ħajsir. Iġveri, mux għan iż-żewġ, u kem xtaqt niż-żewġ, inni ngħidil l-alba minn nixtieq nipprepara tiġ kollha bħal tal-kuġina. Mux ħajkolli tiġ. Inti sena, inti tridu l-miraklu. Mela ħija toqgħodx ħares lejn il-kuġina minn miegħek ħanagħmel xi ħaġa ġdida. Amen. Għal dawk li intom poġġuti, Alla xorta jridek tiżżewweġ. Iż-żwieġ għal kulħadd. Imma l-mod u mod kif tagħmel. Kemm hawn nies li ma jiżżewġux għax pass, meta ħad iżżewġu, brother and sister? Għax id-dar għadha mhux lesta. Meta ħad iżżewġu għax għandna għax iridu nistiednu ħafna nies. Qalbi inti titkellem fuq it-tieġ, mhux fuq iż-żwieġ. Inti jekk titparti, il-parti tista' tagħmlu meta trid, iż-żwieġ tista' tagħmlu llum. Ma inti ħadd kompli taħkas u tgħodos fid-dnub. Bir-riskju li tista' titfa' lilek innifsek fl-infern. U ara ma tmux taħseb li l-preżenza tal ħadkum miegħek kemm meta tgħix fid-dnub. Meta qed tgħix fid-dnub il-preżenza tal għidilha bye bye. Imma l-preżenza tad-demonju qiegħda madwarek u ġodarek, meta int qed tgħix konxjament fid-dnub. U tista' tsejjaħlu l-bambinu ħobbok kemm titmi fil-filgħaxija. Ħanejlek in-nies kollha li huma l-infern Alla kollha jħobbhom. Qatt ma waqaf iħobbhom. Amen? Mela number 2. Number 1, Alla ħajoħorġok mis-sitwazzjoni tiegħek. U Alla jgħidlek irrid bidla minnek. Irridek tiġi lejja u inqala minn fejn int. Xut minnkom taf x'inhi dik hija
nuqqas ta' maħfra. Għax ma nistax nieħu ruħ. Ħfirt? Le. Mela m'għandekx. Ja, sorry ħanejdlek, ma jisħoqlokx aħjar. Kull ma titolbok Alla aħfer u għal ġitta min? Tijak. Għax l-iktar bnidem li gawdi mill-maħfra huwa en stess. Tifhem, qed teħles lilek innifsek stess ta' meta taħfer. Mhux il-ħadd ieħor li taħfer, lilek innifsek qed taħfer. Lek innifsek stess qed tirrilisjak mill-madmad u mill-loqied li għamilt ma' hawnhekk. Amen. U l-mulej ma minx bħas-soltu, ġast jew qallu l-kelma, mur kun infejjer. Le, għamel xi ħaġa u beżaqlu fuċċju. Fajnejh. Nispera li laqtu mal-ewwel fajnejh, forsi ma laqtux fuq minn ieħor mbagħad l-ewwel fuq mbagħad fuq widnejh, mbagħad fuq moħħu, għadni ma laqatekx. Għax biex timmira, ovvjament m'għandix dubju li Ġesu kellu mira tajba. Amen, aħwa. Per eżempju, xi wħud jgħidu li mhux xi wħud, xi nies m'għandhomx jagħmlu. Għax inti meta titla' fuq in-nies jaqgħu number u mhux dejjem u mhux kollha. Imma se naftit, inti x'importak li jaqgħu jew li fihu? Toġobni di meta xi ħadd jiġi darba kien hemm koppja. U qalt li ara jiena ħaniġu. U jiena aħna żgur mhux ħanaqgħu. Imma l-mulej vera għandu naqas sens ta' humor. L-ewwel tnejn li qawhom, bum! Inti mexli mhux ħataqa'. Ġifieri inti żgur ma kontx jiena u inti ma konniex miftehim żgur. Forsi bħalma għatta nies b'nofs moħħ imsieken jgħidu li jiena niftihem man-nies. Sewwa. Mela daw ġew quddiem hawn u qed isommu sotek. Men taf kif niżlu? Onestament, bil-kemm sejtu mekara. I got the power. Man, those are some hot guns. Issa ovvjament ma nafx li mhux il-qawwa tiegħi il-qawwa ta' Kristu. U mel ma nafx. Imma kellhom bżonn ta' jiġu msabta dawk it-tnejn. Tidnejlek għaliex? Għax kellhom burija minn hawn sawdex. U Alla qallhom intom mhux ma dat id-dilja ta' inta id-dilja miegħek. U niżlu hekk. U biex xaxxa għamlu xi sija taħt il-qawwa dalla. Biex imbagħad wieħed minnhom kif qam qalli delli Ġesu. Bis-seda. Għalli ġelli Ġesu waqt li kont taħt il-preżenza talla u mulej għallu sejjaħ għax-xogħol li sejjaħlu biex jagħmel. Ma tiġrix kull darba di. Ġifier dawk li intom qed tippreparawhom biex taqgħu u taraw il-Ġesu. Għodu attenti ma tmux tispiċċaw taraw il-ġenna. Le, ovvjament aħna ma nippredikawx li tittaqa', imma min jaqa' inħallih jaqgħda. Jon kalla ġaħat ieħor għax intom jaqgħu lura, għax jekk jaqgħu l-qudiem mill-mulej, għadhom lura. Mela naqgħu il-ġenb. ċertu nies verament m'għandhomx x'jagħmlu. Xi ħadd darba passa għalli għax meta jaqgħu lawra, sa naftit, jekk inti titlob fihom hekk, jista' jaqgħu l-qudiem? Bradda jela. Ta' parsi di. ħajaqa skont l-aziz pastor well-meaning ta' he's a precious man. Sewa, jek ta' il-qoddim il-mulej. Jek ta' l-ura minnek jew mid-demonju. Għamela għal-qoddim ħadgu mill-mulej. Għal-qoddim. Jista' għal-qoddim. Imma dimma ma terrekidix teologija kbira ta'. Ġifiri jisimawni, ovvjament jina ma netlawx fuq nisek. Ġifiri ġalment, kemm namazza idejja. Meta, mux ovvja, jek mux bnidem, ħafna mid-drabi jow jaqaw l-ura, jon kalla jaqaw jakara. Ezi. There was some good breakdancing there. Ġifiri, imma jaħasra.
Taf xie kuna qed jitilfu xi jrid Alla jagħmel fik. U just biex għednu pjaċiri bħal se nitkellem magħkom ma m'għandkom għalfejn taqgħu xejn. U tipprova x'taqa'. U ġieli nara nista' lesti biex jaqgħu. Però nies bħal dawk iġieluk tħossok anointed. Fire! Vera? Dawk li tippritka? Imma taf li lajja nar u laqqas l-Ispiritu Santu. Kellu bdidiqa. Imma mbagħad hawn nies vera li jaqgħu taħt il-qawwa tal-Alla. U jaqgħu taħt il-qawwa tal-Alla żewġ raġunijiet. One għax hemm min ikollhom l-ispirti u l-ispirti jibdew jimmanifestaw jaqgħu taħt il-qawwa. U l-oħra għax il-qawwa tal-Alla jgħatqila il-glorja jgħatqila. U ġismek jekk il-glorja tal-Alla timmanifesta ma tfalaħix. Ditex kemm għamlet trikki darba l-oħra. Damet sejra tar-robot. Men, ma tantx rajt nies bħalek jagħmlu bħalek ġmin. Għandek talent. Ma kien l-Ispiritu Santu prova min għamillek hekk lilek? Min għamillek hekk? U żgur u redlek kull ma kellek f'ġismek. Alla jiġifieri dawn l-affarijiet jiena ma ngħid illa ara għallemhu lej. Ma rridekx jiena ma rridx il-mulej jagħmel xi ħaġa. Jiena taf x'ngħidlu mulej ngħidlu mulej għamel li trid. U jekk int għandek qalbek Alla lek tgħidlu mulej għamel li trid. Jekk tridhom kollha jibqgħu soldati, praise God. Jekk tridhom kollha jinżlu l-isfel, praise God. La li jaqgħu laqqas ma jaqgħux li jinbidlu, li jinfiqu, li jiġu trasformati bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. Hallelujah. Thank you, Lord. Number 2, mela rajna li meta jmulej fejqek ħajamel xi ħaġa mhix tas-soltu miegħek. Amen. U l-tielet punt hija di. Jekk inti tlabt jew xi ħadd tala fuqek, tgħid bħal ħafna. Taf fejn ħanejlek ix-xitan dejjem jattakkaw. Tara Alla ma jħobbokx. Taf kemm jidħlu f'nies, taf kemm jidħlu f'bondage ħafna nies għax jaħsbu li x-xitan ma jħobbokx. Sorry, li infatti x-xitan vera ma jħobbokx, imma li Alla ma jħobbokx. Alla jħobbok ifmun il-ħanidi. Jħobbok bil-fors. Din jekk għalek għax għallum ħabba. Alla jħobb lil min jobgħdu. Alla jħobb lil midneb, lil edewa tiegħu jħobbu. Imma lek tiblax il-gidba tad-demonju għax Alla mhux veru jħobbok, tara ma fiqx għax ma jħobbok. Mhix veru gidba. Ħanergħu maħwa. Jekk inti tlabt, erġi' tlob. Isma' talba mhix forma la dan. Talba hija komunikazzjoni mal-Missih. Titkellem miegħu. U jista' jkun araw x'għamel Ġesu. L-ewwel Ġesu talab darba u il-miraklu ma seħħx sħiħ. Sewwa? Għax meta talab l-ewwel darba Ġesu fuq, għallu qed nara nies imma qed narhom donhom siġar mexjin. Imbagħad Ġesu reġa' qiegħed idejh fuq. Għajnejh. U beda jara ċar. Isma'wni. Jekk intom tinnotaw hawnhekk, għax iskrittura tanti ħajja dejjem fiha rivelazzjoni. Ġesu laqqas biss talab. Mhux għandilek titlob, x'ġifieri. Ma Ġesu kull ma għamel hija beżaq u messu. It-tieni darba Ġesu messu. Għalhekk aħna meta tgħidlek xi skrittura xejlek morru fejn fuq il-morda. Kif? Middu jdejkom fuq il-morda u dawn ifiqu. Ħafna mid-drabi jisimgħuni. Tant nikkomplikaw l-affarijiet aħwa. Biex tfiq, biex tinħeles, hija sempliċi.
biex tibda ħajja ġdida hija sempliċi. Aħna xi kultant, speċjalment fil-kampijiet karizmatiċi pentekostali, tant nagħmlu tal-bombastiku li by the time li nispiċċaw it-talba, dak li suppost nitolbu liħ tiġajja. Tiġajja. Isma', jiena bħalissa il-ħmara tal-mulej. Però ukoll il-Ministru Talla u l-bniedem vera Talla, il-bniedem Talla mhux għax jiprit, kada, il-Kristjan vera jirrepreżenta l-Kristu. U inti ambaxxatur ta' Kristu. U għalhekk meta jiena nitlob fuqek, inti lest biex tirċievi. U jgħid kun infejjeq. F'isem Ġesu. Imma passer tinsix tgħid f'isem Ġesu. Naqbel miegħek. Imma jekk ma ngħidix. Mela mhux f'isem Ġesu qed nopera? F'isem Ġesu mhux xi formola ta' tagħmilha fl-aħħar tas-sentenza. F'isem Ġesu ġifieri jiena ambaxxatur ta' Kristu. Isma' jiena ġejt illum f'isem il-President. U kull darba ngħid sentenza ngħid f'isem il-President. Mhux ovvja, inti taf li ġejt f'isem il-President. Dak li qed ngħid daqs li kieku l-President qed jgħidulek. Meta l-Ministru Talla ġenwin qed jopera bħal kieku Kristu nnifsu qed jopera. U inti rċievi. Amen? Illum lesti biex tirċievu? Lesti biex tirċievi? Fi ktieb tal-Lut, kapitlu 12, versi 2 tgħidlek, neħħu dak kollu li jfixklek. Sena ġdida huwa. Xemmet ifixklek. Tħallix ġurnata oħra tiġi f'ħajtek. Xi wħud minnkom għandkom affarijiet pereżempju li tridu tmorru d-dar u taħarquhom. Jekk jista' jkun taħarquhom fid-dar li ma tmurx tispiċċa taħraq id-dar. Ara? Jekk għandek affarijiet tal-witchcraft, tas-seħħer li tagħtilek xi saħħara, jew xi medium, jew xi extra large, okay? Aqbdu aħarquhom dawk l-affarijiet. Aħarquhom. U meta taħarquhom jgħidu f'isem Ġesu Kristu mulejda kollu li kellu influenza fuq ħajti naħar u nkissru bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. U hemm minha u jibda faħħar il-mulej. Taf kemm nikkomplikawhom l-affarijiet aħna. Il-mulej huwa ħafna iktar sempliċi dan hija. Amen. Thank you Lord. Dak kollu li mhuwiex parti mis-suċċess tiegħek jispiċċa awtomatikament parti mit-telfin tiegħek. Ġifieri dak kollu li hemm itelfek, speċjalment Alla għandu skop fuq ħajtek. U dak kollu li huwa f'ħajtek li mhux qed jgħinek tasal dak l-iskop, huwa xkiel. Aċċat. F'din is-sena ġdida. Hemm ċertu battalji li mhumiex għalik biex tiġġieled. Tebax tiġġieled kull battalja li tara fuq il-Facebook. U fuq it-Twitter u fuq whatever. Hemm battalji li Alla ħabatek biex inti tkissirhom. Hemm battalji li mhumiex għalik, għabbiżhom. Xi ħaġa din il-frażi vera toġobni. Meta inti qed tibda tgħix għall-mulej, meta tibda tagħmel affarijiet kbar għal Alla, ħassib l-oppożizzjoni. Però ħadd fid-dinja li kellu suċċess kbir qatt ma kellu oppożizzjoni. Ħadd. Kemm minnkom trid ikolkom suċċess? U tagħmlu affarijiet kbar għall-mulej. Ġejja l-oppożizzjoni. Tħabbix rasek. Dawwar kull opportunità, kull oppożizzjoni f'opportunità biex tol aktar mal-mulej fi Kristu. Halleluja. Affarijiet, ħanilkom aħwa xi wħud minnkom. Hemm nies li huma parti mill-passat tagħkom li Alla tgħidlek mhumiex parti mill-futur tagħkom. That's it. Hemm ċertu nies fil-ħajja tiegħek li kienu hemmhekk għal staġun u oħrajn kienu hemmhekk għal raġun. Ħobbhom irrispetthom, ma mhux kulħadd huwa mibgħut biex ikun f'ħajtek perpetwa. Mhux qed nitkellem mar-raġel u l-mara tiegħek għedi. Imma hemm forsi ħbieb li llum il-ġurnata jekk timxi ma' Kristu inti taf li ħajkunu ta' telfin għalik. Bye. Love them and leave them. Bye bye. Għax inkella m'intix ħatara d-destin u l-pjan tal-Alla f'ħajtek. Għax il-passat qed jipprova jżommok lura
U l-mulejt jiprofa jgħidlek ej joħroġ minn hemmhekk għax jien għandi bxogħol għalik. Jien rrid nagħmel miraklu fik. Amen aħwa? Thank you, Lord. Hemm affarijiet li Alla jrid ibiddel fina. Number 1, kemm il-ġbajt ngħidha, mhux fil-veru sens tal-kelma ma tant inni ngħidha di. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn il-Bibja tgħidlek id-dinja jibdew jaqtaw qalbhom tifqilhom bil-biża'. Dak mhux int. Dik id-dinja mhux il-Knisja. Biża', limiti, dubji mhumiex parti mid-destin tiegħi. Amen? Lesti llum? Praise and worship tiegħi. Kun infaħħar Ġesu. Lesti llum biex tara l-qawwa tal-mulej f'ħajdek? Ġesu ġi biex inti jkollok ħajja u ħajja bil-kotra. U f'din fl-2022 Alla jridek li inti jkollok ħajja bil-kotra. Ħajja b'abbundanza. Però ħajkollok tagħmel ċertu bidliet. ħajkollok toħroġ minn ċertu ċikli. ħajkollok biddel ċertu ħbieb. ħajkollok tneħħi ċertu affarijiet minn ħajtek. ħajkollok tieqaf tara f'ċertu stazzjonijiet. Amen? Kulħadd iqum bil-mifan. Illejla jekk inti qed tisma' dal-messaġġ fuq YouTube u hawnhekk preżenti u tgħidli pastor jien illum irid nibda ħajja ġdida. Irid nibda ħajja ġdida. Irid il-Ġesu jinvadi l-ħajti. U mhux ħanpoġġik tal-limiti fuq. Mhux ħanpoġġik tal-limiti. Ħanħalli l-mulej jagħmel li jridu minni. U l-mulej qed jgħidlek hemm affarijiet. Ħanejdilkom aħwa. ċertu affarijiet li ħanejdilkom ħajkunu qabsin. ċertu nies li tgħidilhom bajta f'min ħajkunu familja. Issa ma jfissirx ma tkellimhomx iktar da. Imma ma tistax kompli tikol il-kirxa magħhom. Ħanejdlek, il-passat ftakru di, il-farun ħajbqa' jiġri waraj. Biex jerġa' jieħdok skjav fl-Eġittu. Ftakru għadi. Malla tgħidlek imxi l-qudiem. Għax jien għandi l-arti mweda għalik. Tax tgħid imma ħan immissjah, jew ħan immissjom. Jekk taf għaliex qed tħossok hekk. Għax m'intix tara x'għandu lesta lik il-mulej. M'intix tara x'għandu lesta l-mulej. Alla hawnhekk irid iqajjem nies li jbidlu nazzjon. Jbidlu d-dinja. Id-dinja. Hawnhekk Alla qed iqajjem dawn in-nies. Imma jekk titbiddel id-dinja, titbiddel nazzjon, titbiddel mentalità, imma affarijiet li llum ħadal għamel bib ħajtek. Għax Alla għandu aħjar ikbar bil-bosta għola għalik. Jekk inti l-lejla tgħidli pastor dil-kelma kienet għalija u jiena llum irrid nibda sena ġdida ma' Kristu. Vera. Olli dek, għaw ċaħat l-lejla? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kun nfaħħar Ġesu. Lesti tamlu għam di? Nfakkarkom xettilkom. Iqaf ipprova spjega lil-nies biex jifmuk li tiġa iddeċidew li tgħidulhom xejdlhom ma jridux jifmuk. Mhux kulħadd huwa denju għall-verità. Denju għall-verità ma tifittxa biss. Kulħadd jgħid it-talba, dawk intom li lejla tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu vera. Titlaqx minn hawn. Il-lejla il-mulej qed jimpartja fik xi ħaġa speċjali.
افتح قلبك بeraħ għal-mulej, l-mulej li trid int. Għalqu għajnejkom. Wajdi talba warajja, inti fuq YouTube u Facebook għala għajnejk. Fejn inti? Jekk qed issuq talaqx għajnejk. Għax ispiċċa l-ġenna f'daqqa waħda. Imma la għajnejk int. U għajt minn qalbek di talba warajja, ejda. Jekk inti titbidla, mela int trid tbiddel kif qed tgħix. Dik il-kelma għalik. Jekk inti tbidla, hija titbiddel kif qed tgħix. Tittara bidla imma titbiddel kif qed tgħix. Lejla ħatalaq ċertu bibien inti. Ejdu dit-talba warajja. Min qalbek, ejda min qalbek, għala għajnej, kolla kemm intkom. U daw kolla li tlabtu minn qalbkom biex tollejtu idejkom, ejda min qalbek di. Dak li intkom għadkom poġġuti, fittex iż-żewġ. Fittex iż-żewġ. Għal min irid salva. Jekk ma tirġi salva, kompli fornika. Għeddi talba warajja għal stess, Mr. Addis. Grazzi ta' kemm int tajjeb, kemm int ħanin. Ġessu, għandi bżonnok f'ħajti mulej. Illum inti kellimtni, u kellimtni ċar. F'din il-sena ġdida, f'dan il-jum ġdid, dan il-bidu ġdid, irrid ħajja ġdida. U inti qed toffri li din il-ħajja ġdida llum. Aħfir li dnubieti mulej. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek Ġesu. U ejja u poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Millum il-qudiem nemmen fik b'qalbi kollha. Inti s-sit tiegħi. Inti l-mulej tiegħi. Ġesu, fejjaqni, eħlisni, kisser dak kollu li ġej mill-għadu, kull tiħ il-qalb, kisser kull bizza minn fuq ħajti mulej. Ma rridx nimxi fil-bizza aktar. Irrid nimxi fil-imħabba tiegħek u l-fidi tiegħek mulej. Użani mulej, inti l-lum qed issejjaħli. U jina nisma s-sejħa tijak. Aqlani mis-situazzjoni li jinfija. U oħraġni fej tridni jint. F'merat kollha ħdura mulej. Emminti toħodni mulej. Fej l-ilma frisk ta' xmajjar tijak ta' ħajja. Emmin twassalni mulej. Ġessu, inti r-raj tijaj. U permezz tijak f'ħajti. Xejn ma jinqosni iktar mulej. Minix ħan għamel limitazzjonijiet. Għamel minni dak li trid int mulej. U waqla minn ġofija. Dak kollu li mhux ġej minnek. Min qalbi naħfer. Il-kull minn weġġani. Il-dawk li għamlu l-deni. Naħfrilhom minn qalbi. Nibda sena ġdida. Nibda bidu ġdid. U nibda ħajja ġdida. Grazzi mulej li inti smajtni. Nati glorja u tifħir fissem Ġesu ta' Nazaret. Spiritu Santu, ejja unvadi li ħajti issa stess. Halleluja. Olli dejkom lejn mulej issa stess kollha fejn intkom. Iftaħ qalbek għal mulej. Mulej dawk kollha li huma hawnhekk preżenti. L-qawwa tiegħek qed tmisshom issa stess. Daw kollha li huma hemmhekk wara YouTube, Facebook u televiżjoni. L-qawwa tiegħek qed tmisshom issa mulej. M'hemmx distanza mulej. Oħroġ minn ġadarek qed jgħidlek il-mulej. Għejx mimli bil-qawwa tiegħi. Illum inkisser il-biża tal-għadu minn fuq ħajtek f'isem Ġesu Kristu. Ġesu jaħilsek u jħollok minn kull katina, minn kull madmad.
Ġessu joħilsek minn kull saħta u mamul minn fuq ħajtek. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazzaret. In the mighty name of Jesus. In-nar tal-Ispiritu Santu kontra kull seħer, witchcraft u kull opra ta' demonju. In-nar tal-Ispiritu Santu kontra tijak in Jesus' name. Kull xol tal-għadu. In Jesus' name. In Jesus' name. Il-qawa tal-mulej tinżel fuqek issa stess. Il-qawa tal-mulej tinżel fuqek issa stess. In Jesus' name, in Jesus' name. Fire right now, fire right now. Fire right now, Holy Ghost. Holy Spirit, fire. Holy Spirit, fire. In Jesus' name. God bless you, YouTube, Facebook. God bless you, televizjoni. Naraw komada fil-ħodu, flasġata fil-ħodu. God bless you.